Raġel jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu wara serqa minn ħanut fiż-Żurriq. Fi stqarrija l-Pulizija spjegat li l-ġimgħa l-ħabta ta' 8 ta' flaxija ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza f'ħanut tad-deb fit-triq Dun Ġużepp Żammit fiż-Żurriq. Il-Pulizija marru minnu fih fuq il-postu kif waslu sabu l-bib imsakkar iżda setgħu jaraw raġel marbut biġrieħi fuq ġismu. Għaldaqstant issejħu fuq il-post tim mediku u membru mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jassistu fejn kisbu aċċess għal ġewwa u ambulanza ħadet ir-raġel l-isptar Materdi għal aktar kura. Mill-investigazzjoni rriżulta li żewġ persuni daħlu fil-ħanut, rabtu l-raġel, serqu diversi oġġetti u ħarbu minn fuq il-post. Aktar tard il-vittma li għandu 67 sena u joqgħod il-fgura ġie ċertifikat li weġġa serjament. Il-Maġistrat tal-Assa Dr. Viktor Għaxaq ġie informat bil-każ u ħatar inkjesta fil-waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Ħadd ma weġġa f'serqa minn ħanut fl-Imsida li seħħet il-ġimgħa filgħaxija. Fl-istqarrija l-Pulizija qalet li s-serqa seħħet tal-ħabta tad-9 kwarta filgħaxija minn ħanut fi triq il-Makna tas-Serar. Il-Pulizija marret mill-ewwel fuq il-post fejn irriżulta li raġel li beżberitta, nċali u maskra daħal fil-ħanut u talab il-flus lil kaxxier indjan ta' 32 sena mill-Imsida. Fil-waqt li beda jeddu li jitfalaċtu fuqu. Ir-raġel ħarab minn fuq il-post wara li seraq ammont ta' flus kontanti. Il-Pulizija għaddejja bit-tfittxija l-ħallil fil-waqt li l-Maġistrat tal-Assa Dr. Viktor Għaxaq ġie informat bil-każ u ħatar inkjesta. L-investigazzjonijiet għadhom għaddejjin.